Intensifika x-xogħol fuq il-junction tal-Kappara fejn ġat waħlu 7 minn 14 il-kolonna li se jkunu qed iżommu l-istruttura. Dan il-flyover se jkun qed jaqgħad in-naħa ta' fuq ma' dik ta' isfel ta' Malta b'żewġ karreġġati fuq kull naħa. Il-kolonni għandhom pedamenti 4 metri taħt l-art u ġew ittestjati b'tunnellati ta' pis komparabbli mat-toqol tal-eluf ta' karozzi li se jgħaddu minn din it-triq. Antoinette Conti, waħda mill-periti ewlenin f'dan il-proġett, spjegat li dan se jtaffi l-maġġoranza ta' traffiku grazzi għall-istrutturi mibnija u l-flyover. Intant tlestew ukoll il-ħitan tal-qoħ lejn in-naħa tal-pixxina fi triq Mikiel Anton Vassalli kif ukoll il-ħitan tal-parti ta' triq li ġejja minn Paċeville u fl-istess waqt l-4 korsiji baqgħu aċċessibbli. Ġew installati s-sistemi li jilqgħu l-ilma tax-xita li mbagħad jingħaqad mas-sistema tan-National Flood Relief tal-pajjiż. Fi triq ta' Sliema sar tibdil fis-sistema ta' dranaġġ għaddew il-cables tad-dawl kif ukoll tat-telekomunikazzjoni u dalwaqt jitqiegħed il-wiċċ ta' triq. Ma' 60 impjegat qed jaħdmu kuljum biex dan il-proġett jitlesta fil-ħin. Bħalissa qegħdin mixjin skont il-programm li kellna ppjanat u l-idea hija li x-xogħlijiet ikunu lesti sa bħal ta' żmien sena. Dan il-proġett huwa parti mill-pjan ta' traffiku tal-Gvern biex jelimina l-konġestjoni fit-toroq. Fid-dawl li ta' kuljum it-toroq Maltin qed jaraw aktar karozzi reġistrati.